li naftaħ tajnejja indunajt li sar il-ħin x'qata ħadkif nist mis-sokka jaħtib nis li żmien din ħebba kbira ħriġt il-barra biex għax-xogħol ma nasalx tard iżda nervi kbar ħadmuni meta rajt x'kien hemm ħaddart meta rajt x'kien hemm ħaddart ta' warajja beda jajja li d-gżira ta' tqallieħ ora bitti r-rabja u twersa li tassew mis-sejna l-ħieħ ta' qudiemi ċarra tħallu m'hemmx li forsi niċċaqalqu m'hemmx li forsi niċċaqalqu bi-klikki klikki dal-vetturi għaddejjin bi-klikki klikki ta' kuljum it-teatri issa xbajt għax il-klaċatur ma nistax insib mistrib dan il-ħolma xejn papatu ġdid niġri da sirri ġuvni ħaffer ġewwa mnieru sabiex forsi jgħaddi l-ħin oħra tagħmel il-maskara xwejja wieqa fis-serkin tal-mutur dik il-blissima trid neħdejja jibqa' dej xi mudaħli irrabjat jew li hawn satej li hawn satej il-Maltin ta' album tajba jafu li ħennu għal kulħadd jekk fit-traffiku jeħlulek stenna li ma jxelu qatt u bil-fixra s-sinjorina fta' qudiem għamlet tatina fta' qudiem għamlet tatina bi-klikki klikki dal-vetturi għaddejjin bi-klikki klikki ta' kuljum it-teatri issa xbajt għax il-klaċatur ma nistax insib mistrib dan il-ħorna xejn papatu niġri da sirri klikki klikki l-imta xogħol jimorċeb bil-kemm xtaqt li nibki għax rani wordi lut fixki bella licitazzjoni għax ċempiltu għad is-sewqan x'kanna blajtux frustrazzjoni għajtim wara b'raserani klikki klikki l-imta xogħol jimorċeb bil-kemm xtaqt li nibki għax rani wordi lut fixki bella licitazzjoni għax ċempiltu għad is-sewqan x'kanna blajtux frustrazzjoni għajtim wara b'raserani Mela